Aħna l-Wasteserv issa se naqbdu narmu d-dokumenti l-qorti dan irrid jieqaf. Wieħed irid iġib biss dak li hu relevanti. Kienet din ir-reazzjoni tal-Maġistrat Donatella Frendo Dimek jekk kif ġew preżentati ammont kbir ta' kaxxi ta' provi fl-awla fejn kienet jinstema' l-każ tal-kumpanija Nexia BT. Maġistrat qalet li l-prosekuzzjoni kellha l-ewwel tara x'inhu importanti u tippreżenta biss dak li hu meħtieġ. Il-Maġistrat qalet li l-prosekuzzjoni kellha tgħidilha kif kull dokument li qed jiġi ppreżentat huwa marbut mal-akkużi in kwistjoni. Frendo Dimek qalet li ma taċċettax li jkollha taħtar esperti tal-qorti li jiswew ħafna flus biex jagħmlu analiżi ta' dokumenti li kellhom isiru mill-Pulizija waqt l-investigazzjonijiet tagħhom. Id-dokumenti tressqu mix-xhud Emily Benson li tirrappreżenta lill-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji ta' Malta, l-MFSA, u huma relatati ma' liċenzji korporattivi ma' żewġ ditti marbuta mal-konsulent finanzjarju Brian Donna. Tonna u sħabu d-diretturi ta' Nexia BT Karċini u Manuel Castagna u l-manager tal-uffiċċju Katrin Bondin Carter qed jiffaċċjaw akkużi ta' ħasil ta' flus u falsifikazzjoni ta' dokumenti fost oħrajn. F'każ serjissimu li jaf fil-bidu tiegħu minn inkjesti dwar allegat korruzzjoni mill-ex Chief of Staff Kastilja Kemri. L-akkużati kollha qed iwieġbu mhux ħatja. Il-każ mistenni li jkompli jinstema' fit-3 ta' Ġunju. Id-difiża f'dan il-każ qed titmexxa mill-avukati Franco De Bono, Stephen Tonna Lowell u Giannella De Marco.